28 ta' April 1958, ġurnata sewda fl-istorja ta' pajjiżna. Ġurnata li fissret l-għadab tal-ħaddim li kien taħt il-madma tal-barrani. Għal dakinhar il-General Workers Union kienet iddikjarat strajk ta' emerġenza wara s-sensi mill-gvern Ingliż. L-irfellijiet ta' 63 sena ilu waslu biex il-ħakkim Ingliż iddikjara stat emerġenza. Kien lura f'Diċembru tal-1957, meta fil-Parlament għaddiet il-Break with Britain Resolution li fissret li l-gvern immexxi mill-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Dom Mintoff rid l-indipendenza. Dan wara li fallew it-taħdidiet dwar il-politika tal-integration li mbotta l-qudiem Mintoff. Bl-integration Mintoff rid li l-livell tal-għajxien tal-Maltin ikun l-istess bħalma kellu l-ħakkim f'daru. F'April tal-1958 Mintoff irreżenja minn Prim Ministru. Qudiem Alla għandna raġun. Issa stalina li dan ir-raġun neħduh ukoll mingħand in-nies ta' din id-dinja. Jekk inkunu ġwejjef aħna jistħuna wriedna u rid uriedna. Illum waslet is-siegħa meta kull Malti jrid bil-fatti juri li Malta dina tiġi l-ewwel u qabel kollox. Ħallum 63 sena il-ħaddiema ħarġu jipprotestaw u għam l-inkwiet. Bil-pulizija mmexxija mill-Ingliżi ħarġu jikkontrollaw lil dawk li ħarġu jipprotestaw. Hawnhekk kien hemm xi inkwiet ġewwa raħal ġdid u l-Marsa. Blar episodju ġara fit-Tela ta' Kordin, ġewwa arrestat in-nies fosthom Agata Barbara. Talloni xi dartejt li darbiet il-qorti u fejn ġejt akkużata illi jiena għeddit il-xi ħaddiema. Mhux talli m'għeddiċ il-ħaddiema talli meta f'Ħażabbar quddiem l-Aħsa tal-Pulizija kien hemm xi van xi ħaddiema u n-nies kienu rrabjati u bdew ċalquha, jiena nżilt mill-karozza u warrabt lin-nies u ħalli qedtilhom biex iħalluhom imorru għax-xogħol bil-kwiet. Din il-ġrajja waslet biex il-Gvernatur Robert Laycock issospenda l-Kostituzzjoni. Dan fisser li l-Maltin ma kellhom l-ebda dritt fil-mexxija tal-pajjiż u Malta spiċċat titmexxa bħalma kienet immexxija fil-bidu tas-seklu 19, seklu nofs qabel. L-irfellijiet ta' 28 ta' April tal-1958 kienu pass ieħor lejn iżbit politiċi importanti għal pajjiżna li ġraw sa' żewġ deċenji wara. Jiġifieri l-indipendenza, ir-Repubblika u l-Ħelsien.